Nerġgħu nilqawkom tfal u kif qed taraw id-diski li jmiss ħajkunu dwar għax huwa jisa il-fenek tal-ajt qed taraw tfal. L-ewwel diska naf li intom familjari żgur magħha li hija Fonsu l-fenek u ħanisfnu hekk. Fonsu l-fenek jiekol il-ħaxix, Fonsu l-fenek skola ma jfallix. Fonsu l-fenek jilab bil-ballun, imur jarqad fit-8 u fis-7 jerġa' jqum. Tajjeb, lesti biex tisfnu tkantaw magħna? Tlaqna. Fiori rosa u s-siġar tar-rummin ħini għal-annimali jgħixu l-kol flimkien l-ola n-nanna kola u miċu l-qattus ma seħi ma forsu il-fenek tantu skus. Fonsu l-fenek jikol il-ħaxix, Fonsu l-fenek skola ma jfallix, Fonsu l-fenek jilab il-ballun. Fenek bravu jħobb jaqra xi ktieb u kif lest il-homework joħroġ jilgħab mal-ħbieb. Jiġri fil-kampanja sabiex iżomm ħafif u meta lesti jara illi l-post ħallih nadief. Fonsu l-fenek jikol il-ħaxix, Fonsu l-fenek skola ma jfallix, Fonsu l-fenek jilgħab il-ballun. U darba waħda tafux ġralu tfal Fonsu l-fenek ġratlu waħda tinkiteb. U jqassam il-bajt tal-għejt inqatalu l-basket. Xu waħda din u għandna diska fuqha din. Lesti biex tisimgħuha magħna flimkien? Tlaqna. Waqt li fenek tal-lejt bil-qadik insewa d-dejt iqassam fi gollu bajt tal-lejt. Iċċarraklu sewi l-qiegħ tal-basket lil-bajt fit-triq u l-bajt kollu spiċċa jdur fit-triq. It-tfal kollha indunaw, marru kollha jiffullaw biex jgħinu jiġbor il-bajt tal-lejt. Kulħadd jiġri wara l-bajt, kulħadd jiġri sew wara l-bajt imrebbel f'parti sbieħ tal-lejt. U l-fenek ħa pjaċir iltaqa' ma' tfal Maltin, kulħadd beda jieħu pjaċir bih. Qasmilhom il-bajt tal-lejt u selmilhom ħadd ilejt, għalhom jinsen irritorna minn fejn ġejt. Dan il-fenek tal-lejt illi jiena semmejt joqgħod fil-pjaneta l-bogħod il-bogħod. Għalhekk kellu jtir għax kien sarlu l-ħin, sena oħra iġib basket aktar sod. Tajjeb tfal, narawkom għall-li jmiss.